Il-Bank APS ħabbar bidu b'saħħtu għas-sena 2026 bżieda sinifikanti fil-profitti fl-attivitajiet bankari fl-ewwel kwart tas-sena. Riżultati finanzjarji juru li l-bank reġistra profitt qabel it-taxxa ta' 11.6 miljun euro bejn Jannar u Marzu tal-2026, żieda ta' 208% meta mqabbel ma' 3.6 miljun euro irreġistrat matul l-istess perjodu is-sena l-oħra. Il-kap eżekuttiv tal-APS Marcel Kassar qal li r-riżultati jirrappreżentaw bidu b'saħħtu għas-sena li ġejja. Dan minkejja inċertezzi fis-swieq internazzjonali, bidla f'aspettattivi tar-rata tal-interessi fost oħrajn. Qal li jiżdieda fil-qlieħ kien grazzi għal investimenti f'negozji ta' kwalità, relazzjonijiet aħjar mal-klijenti u aktar effiċjenza. L-ispejjeż operattivi ammontaw għal 16.4 miljun euro. Ftit ola mis-sena l-oħra, l-aktar minħabba żieda fl-ispejjeż tal-ħaddiema minħabba l-kompetizzjoni fis-suq tax-xogħol. Madankollu l-bank qal li l-ispejjeż amministrattivi naqsu parzjalment minħabba li ċifri tas-sena l-oħra kienu jinkludu spejjeż mhux rikorrenti marbuta mal-proċess tal-akkwist tal-HSBC Malta. Il-Bank APS qal li l-pożizzjoni finanzjarja tiegħu kompli tissaħħaħ blassi totali laħqu l-4.72 biljun euro, żieda ta' 71.3 miljun euro minn tmiem l-2025. Is-self bl-imnut u n-negozju tela għal 3.49 biljun euro fil-waqt li d-depożiti tal-klijenti żdiedu b'56.8 miljun euro. Matul is-sessjoni tal-mistoqsijiet is-Sur Kassar qal li bħalissa l-APS mu qed jippjana l-ebda ħruġ ta' bonds. Rimarka li fil-bidu ta' Mejju l-azzjonisti se jintalbu jġeddu b'150 miljun euro fi ħruġ ta' bonds. Dwar l-instabilità fil-vant nofsani qal li l-APS ississa mesperjenza l-ebda impatt negattiv jew tnaqqis fl-attività.